Tariffi ta' 10% fuq prodotti importati fl-Istati Uniti mill-Unjoni Ewropea jkunu ta' detriment għall-ekonomiji Ewropej li diġà għaddejjin minn żmien ħażin. Hekk sostna Silva Mifsud, konsulent finanzjarju l-għada li Donald Trump kien elett bħala 47 President tal-Istati Uniti. Kien Trump innifsu li wieħed li l-presidenza tiegħu se timponi tariffi fuq prodotti Ċiniżi u Ewropej. Kien irrapportati jgħid ukoll li l-Ewropa se tħallas prezz qares b'dawn it-tariffi. Is-Sur Mifsud semma l-Ġermanja bħal eżempju. Ovvjament, diġà l-industriji Ġermaniżi ġa qed ibatu minħabba raġunijiet oħrajn. Diġà qegħdin jillobijaw u jiktbu u jippronunzjaw ruhom milli jekk da jseħħ jinnaf bħal kumpaniji tal-karozzi, kumpaniji tal-metall u ħafna industriji oħrajn, jekk da jseħħ huma ħajbatu u li qed jispronaw l-Unjoni Ewropea u biex jillobijaw u jaħdmu mal-Gvern Amerikan biex dan effettivament ma jsehx. U Malta kif se tintlaqat? Aħna l-ekonomija tagħna hija miftuħa, ġifieri jekk ekonomija oħrajn ibatu, l-effett tal-ekonomija oħrajn ibatu allura jkun hemm ħaddiema Ġermaniżi, ħaddiema Ewropej oħra li jkollhom inqas dħul jew għal ħares qed jitilfu xogħolhom, dak ukoll imbagħad ikollu impatt indirett fuq l-ekonomija Maltija. Is-Sur Mifsud spjega li hemm żewġ raġunijiet għax is-swieq Amerikani wieġbu daqstant tajjeb għal fatt li kien elett Trump. Tiegħu kienet illi dan ħajkun hemmhekk biex inaqqas it-taxxi, anke t-taxxi fuq il-kumpanniji, fuq il-negozji, u wkoll biex inaqqas ir-regolamentazzjoni. So da ovvjament binqas taxxi u binqas regolamentazzjoni ħafna investituri interpretaw li l-kumpaniji ħajkunu jistgħu jagħmlu iktar profitt u allura la darba jagħmlu iktar profitt jasmu iktar dividends u allura ola u l-prezzijiet ta' shares. Ir-raġuni l-oħra marbuta mal-elezzjoni nnifisha. It-tieni raġuni underlying naħseb hija l-biża ta' s-swieq kienet illi il-polls kienu qed juru li tant huma viċin illi sakemm ikollna riżultat definit ħandumu ħafna u ħajkun hemm ħafna inċertezza. Finalment is-Sur Mifsud jgħid li ż-żewġ fatturi determinanti kienu l-immigrazzjoni u l-inflazzjoni. Xi jħoss, il-poplu jħoss il-but. Il-poplu jħoss li qabel kien imur jagħmel xirja u kienet tiswieħ tant u llum qed tiswieħ ħafna iktar. U l-poplu għalih l-ekonomija ħafna drabi tfisser effettivament kif qed teffettwa l-butu.